Il-Gvern qabel ma dak li qed tipproponi l-Oppożizzjoni li l-Kumitat Permanenti dwar Kontijiet Pubbliċi jkompli jiddiskuti l-ftehim tal-Electrogas. It-tlieta saret l-ewwel laqgħa ta' dan il-kumitat li lan tiegħu huwa li tinġabar l-informazzjoni kollha sabiex ikun żgurat li l-fondi pubbliċi jintefqu bl-aħjar mod possibbli. Għalkemm il-Gvern qabel mal-Oppożizzjoni li din id-diskussjoni dwar l-Electrogas tkompli, insista li jkun hemm żmien definit li fih trid tintemm din id-diskussjoni bil-wib laburista NDLU li jinsisti li l-investigazzjoni dwar l-Electrogas tingħalaq. Iċ-Chairperson tal-Kumitat Permanenti dwar Kontijiet Pubbliċi, id-Deputat Nazzjonalista Derin Karabot, qal li l-Oppożizzjoni trid li x-xhieda u d-dokumentazzjoni li ġiet ippreżentata f'dan il-Kumitat fil-leġislatura li għaddiet tkompli tintuża minn issa l quddiem. Dan fil-waqt li l-Oppożizzjoni m'għandha ebda problema li l-PAC jiddiskuti wkoll b'mod parallel ir-rapport dwar il-faqar kif qed jipproponi il-Gvern. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus min-naħa tiegħu qal li jidher l-intenzjoni tal-membri hi li l-Kumitat jaħdem b'effiċjenza u għalhekk ħadd m'għandu jorbot idejn ħadd dwar kif il-partijiet għandhom jaħdmu. Huwa proponi li l-Oppożizzjoni tippreżenta l-lista tax-xhieda jibdew jinstemaw u jerġa' jiltaqa' l-Kumitat dwar dan l-andament. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Graham Bencini qal li l-Oppożizzjoni ma tistax tgħid eżatt meta se tkun terminata din id-diskussjoni importanti għalkemm huwa kjarifika li m'għandha ebda intenzjoni li din diskussjoni titwal bla bżonn. Fl-istess kumitat intlaħaq qbil li dan il-kumitat jiltaqa' kull nhar ta' Tlieta fis-satejn ta' wara nofsinhar. Għall-Gvern ipparteċipaw il-Wib Laburista NDLU, il-Ministru Clayton Bartolo u d-deputati Glenn Bedingfield u Alex Muscat.